Martu mietet qasir il-omor u ħallitu b3 tfal. Kien jaħdem u jistinka, imma l-ispejjeż qatt ma seta' jlaħħaq magħhom. Kien jaqlaħa u jikolha flimkien ma' wliedu. Biex jifranka xi ħaġa, ta' kuljum kien imur jixtri l-ikel minn supermarket viċin li fl-aħħar ħinijiet kien ibih l-ikel li jkun kważi ser jiskadi bi prezz baxx ħafna. Is-sales girl kienet dratu u meta jiddawwar xi ftit kienet terfalu xi ħaġa minn dan l-ikel biex ma jilħqux jieħdu kollox il-klijenti l-oħrajn. Kien lejliet il-miliet u bħas-soltu ħareġ jixtri. Kellu bis-4 liri sterlini, xejn iżjed. Bihom kellu jitma' lill-familja dakinhar filgħaxija l-għada l-miliet u l-għada tal-miliet għax il-ħanut kien ser ikun magħluq. Kien konxju li ftit kellu flus għall-ikel, alla volja bl-irħis. Rid jirriskja u jara xi jsib. Żammhom sew fidejh dawn l4 liri sterlini għax fuqhom kien jiddependi hu u l-familja tiegħu. Fil-kantuniera ta' qabel is-supermarket kien hemm koppja bi 3 uliedhom qed ikantaw l-għanijiet tal-miliet bit-tazza qudiemhom. Induna li bħalu jew qar minnu kienu qed jippruvaw jaqalgħu xi ħaġa ħalli jkunu jistgħu jixtru xi ħaġa għall-għada biex b'mod fqir jiċċelebraw il-miliet bikla. Għajnejh iltaqgħu ma' tal-missier li kien qed imexxi l-kant, imma hux seta' jagħmel. Ftit flus kellu u rrid imantni 3 tiħlu għal 3 ijiem. Baxxa rasu u baqa' sejjer, imma qalbu ma tatux. Reġa' dar u qabad 2 sterlini mill-4 li kellu u tom lill-missier. b'2 liri sterlini fidejh, reġa' qabad it-triq lejn is-supermarket. Wasal ħosbien. Is-sales girl malli ratu tagħtu l-aħbar li ftit li xejn kellha xtatih għax donnu kollox telaq fi żmien qasir u ma seta' terfalu xejn. Lanqas laħqet spiċċat il-kelma li ma daqqilix il-mobile. Kien il-boss u skużat ruħha biex twieġbu. Kien se jitlaq, imma bajnejha jixelu għamlitlu sinjal biex jibqa' hemm. Qatet minnu fih u qaltlu l-aħbar tajba li kien għadu kif qalilha l-boss. Qaltlu bid-bissima ta' ferħ minn naħa oħra ta' wiċċa li l-boss ta' l-ordni biex tneħħi kemm tista' affarijiet għax kienu se jgħalqu għal-jumejn. Ħasbitu se jifraħ, imma telaq jiġri l-barra. Tħawdet. Ma damitx maratu lura, ma kienx waħdu, kien ma' koppja bi 3 tfal. Qabdu trolleys u mlewhom kemm felħu u kellhom ikla mhux għall-milied biss, imma l-diversi jiem wara. U kull min jagħti mqar tazza ilma frisk lil xi ħadd minn dawn l-iżgħar għax hu dixxiplu, tassew ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas tiegħu. U int dan il-miliet, x'tista' tagħti? Kif tista' tgħin?